Persuni fl-akkomodazzjoni soċjali qed jinħasdu meta qed jirċievu kontijiet għoljin tal-kera tagħhom. Wieħed mill-persuni milquta tkellem ma' dan l-istazzjon u urina l-kontijiet li rċieva. Dan il-kont iżdied b'7 darbit iktar mill-kera li kien iħallas sa ftit ta' xhur ilu biex minn kont ta' 27 euro fis-sena issa rċieva notifika li l-kont tela għal kważi 200 euro fis-sena. Din il-persuna tkellmet ma' dan l-istazzjon dwar ir-reazzjoni meta rċevit il-kont. Jiena ħraqt għax jiena dawn l-aħħar 40 sena dejjem ħallas 27 xi ħaġa. Kull darba nċempel il xi ħadd, kull darba jinjurani u jgħidu la x'issa hekk qiegħda għax issa u daqshekk isek ikollok tħallas daqshekk. Meta jiena diżejbil b'54 lira fix-xahar nista' nħallas dawk il-prezzijiet. Din il-persuna ċemplet lid-Dipartiment tal-Artijiet biex tressaq l-ilment tagħha filwaqt li ġie spjegat lilha li kienet inbidlet il-liġi tal-kera fl-2010, ir-rappreżentant tad-Dipartiment tal-Artijiet ma qalitx li Gvern Nazzjonalista minkejja li qed li jolli l-kera tal-akkomodazzjoni soċjali kien għażel li ma jagħmilx dan, mhux l-istess għamel Gvern Laburista li jolla l-kera. Bid-Dipartiment tal-Artijiet jgħid li mhux magħruf jekk il-kera tal-akkomodazzjoni soċjali hux se terġa' togħla fil-baġit għas-sena d-dieħla. Fil-baġit ta' sena d-dieħla, il-bambini 2015, jew tibqa' kifini, jew terġa' togħla, jew tinbidel. Il-persuna li rċifiet dan il-kont staqsiet jekk l-għoli fil-kera japplikax għal persuni b'diżabilità, hekk kif din il-persuna hija persuna b'diżabilità. Għal kulħadd inbidlet, għal minnu diżejbil inbidlet ukoll. Le. Ir-rappreżentant tad-Dipartiment tal-Artijiet issuġġerixxa li l-persuna għandha tikkuntattja lill-awtorità ta' djar biex tara tibbenefikax minn xi sussidju minħabba diżabilità. Iżda l-persuna kellha fiżikament toqgħod tmur l-awtorità ta' djar għax ċemplet 5 darbit u kull darba tinqata' l-linja tat-telefon tal-awtorità ta' djar. Hello, this is the Housing Authority. Please hold the line. Your call will be attended to as soon as possible. Alessia Bsajla Zammit, Net News.